Tnieda il-prospektus il-ġdid tal-lifelong learning, prospektus li inkludi fih il-fuq minn 400 kors differenti. Dawn il-korsijiet huma immirati li edukaw persuni li mhumiex parti mis-sistema edukattiva tradizzjonali u li għal xi raġuni jew oħra jixtiequ ikomplu jistudjaw. Id-direttur tad-Dipartiment tal-Lifelong Learning, Alexander Farrugia, spjega li bil-varjetà ta' korsijiet li qegħdin joffru, aktar persuni se jkollhom l-opportunità li jsibu impjieg. L-idea li l-edukazzjoni ma tiqafx meta toħroġ mill-iskola hija importanti ħafna. Ħaġa hija importanti f'dinja fejn il-mobilità anke ta' karriera hija importanti ħafna. Is-Sur Farrugia qal li kull ma jmur, l-għadd ta' persuni li applikaw għal dan il-korsijiet qed jiżdied tant lis-sena li għaddiet kienu aktar minn 10,000 li applikaw għal xi kors. Il-korsijiet huma imqasma fuq diversi livelli, fosthom għal dawk li ma jkollhomx idea ta' suġġetti bħall-Ingliż, il-Malti, il-Matematika u l-Kompjuter. Għal minn diġà għandu bażi tajba fis-suġġett, hemm suġġetti oħra bħall-varjetà ta' lingwi li wieħed jista' jkompli jitħarreġ fihom u li jwasslu sa' livell avvanzat. Is-Sur Farrugia saħaq fuq l-importanza li kull sena id-Dipartiment jaġġorna l-korsijiet u l-mod kif jiġu malma. Aħna dejjem inżommu ħanġornat mhux biss billa ta' suġġetti ġodda li nintroduċu imma anke fil-metodi ta' tagħlim. Waħda mill-affarijiet li se nkunu qegħdin nintroduċi din is-sena huwa metodu ġdid li qed nesperimentaw bih fejn jidħol Italjan li jissejjaħ SPA fejn inti taqsam is-suġġett f'components differenti. Mbagħad dak il-metodu ħankunu qegħdin introduċih pereżempju għal-lingwi kollha li għandna. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartol tkellem dwar l-importanza li l-persuna tibqa' taġġorna ruħha. Qal li l-Gvern qed jagħmilha eħfef għall-adulti biex jitalmu u jkomplu jkabru t-talenti u l-ħiliet tagħhom. Is-Segretarju Permanenti Frank Fabri qal li minn din is-sena id-Dipartiment qed jipparteċipa f'diskussjonijiet ma' għadsa entitajiet pubbliċi u privati biex joħloq korsijiet li jkopru l-bżonnijiet ta' impjegati tal-istess entità. Spiega li l-edukaturi li jalmu korsijiet ta' lifelong learning qed jitħarġu biex kunu kapaċi jalmu lill-adulti. Il-lezzjoni tisiru minn 200 edukatur fi 18 il-ċentru madwar Malta u Għawdex u 35 kunsill lokali fi 17 il-bini ta' qdiet mhux governattivi. L-applikazzjonijiet jistgħu jinkisbu minn fuq il-website tal-Ministeru għall-Edukazzjoni.